Noa ħallina fl-akbar paċi u slim, b'kollna kemm aħna imdawrin miegħu. Dan kien il-messaġġ ta' Simon Mizzi, missier Noa it-tifel tas-sena u 4 xhur, li tilef ħajtu wara l-nhar it-tnejn li għadda sab ruħu f'diffikultà meta waqaf pixxina ta' residenza privata fix-xara Għawdex. F'messaġġ fuq Facebook missieru sostna kif Noa tom ħafna fil-ftit xhur li kellhom ix-xorti li jrabbuh u li tom ħafna ferħ. U temm il-messaġġ tiegħu b'ringrazzjament lejn kull min talab għal Noa fejn ħalla l-aħħar messaġġ għall-ibnu tir il fuq mal-anġli u mur strieħ sabiħ. Iċkejken Noa ħalla din id-dinja propju fel-snin missieru Simon. Sa dan it-tant ommu Joanne Mizzi fuq Facebook qasmet numru ta' ritratti ta' ċkejken Noa tul dawn l-aħħar 17-il xahar ta' ferħ magħhom. Hija qalet li binhom tar mal-anġli imdawwar b'dawk l-aktar eżistjew. Kien nhar it-tnejn 21 ta' Lulju il-Pulizija ġiet infurmata li kien hemm bżonn l-assistenza tagħha fi triq ġnien Imrik fix-xara Għawdex. Il-Pulizija ma' tim mediku mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex marru minnu fih fuq il-post fejn hemmhekk sabu lit-tifel mitluf minn sensieħ. Ambulanza kienet ħaditu l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u aktar tard it-tifel ittieħed l-Isptar Mater Dei permezz ta' helikopter għal aktar assistenza medika. Il-Maġistrat Dr. Simon Grech ġiet infurmata bil-każ u ħatret inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.